kulur f'ħajja ħilsa mill-imrar tal-pittur mill-aqwa ibitter bis-salih ħajtu jgħixha f'ħolma għalih kollox hu sabiħ minn fuq tira sewdinija awsalna kollha l-wien sodisfatt kull ma jara tara jitbissem kull imkien. Kontrasti ta' kulur sbieħ jagħtu sens ta' dawn mill-ġdid fuq it-tila jgħaddi l-ħin għaliex dan meqjus miskin. Dan il-bniedem għandu l-ħila illi xorta jara dawl mill-għajnejn ta' pitturali għaraf jgħix bħal kull uman. Dan pittur mill-aqwa ibitter bis-salih ħajtu jgħixha f'ħolma għalih kollox hu sabiħ minn fuq tila sewdinija awsalna kollha l-wien sodisfatt kull ma jara tara jitbissem kull imkien. L-għajnejn ta' pittur skoprew daqstant kulur u sabu dak id-dawl li ħolmu li jaraw. Tal-pittur mill-aqwa ibitter is-salih ħajtu jgħixha f'ħolma għalih kollox hu sabiħ minn fuq tila sewdinija awsalna kollha l-wien sodisfatt kull ma jara tara jitbissem kull imkien. Grazzi ħafna, Sinjuri. Grazzi.